Il-President George Abela jitkellem dwar ix-xogħliment tal-Parlament wara li l-Gvern tilef il-vot tal-Budget. Jgħid li huwa qabel ma dan ix-xogħliment għaliex il-Gvern ma setax ikompli mingħajr dan ix-xogħliment. Saħaq li dan ix-xogħliment kien fl-interess ta' Malta. Liema rakkomandazzjoni jien aċċettajt skont il-ġudizzju deliberat tiegħi wara li qist li l-Gvern ta' Malta ma jistax jikompla mingħajr dan ix-xogħliment tal-Parlament. U li dan ix-xogħliment hu l-interess ta' Malta. Qal li jispera li kampanja elettorali tkun waħda li tirrispetta l-intelligenza tal-poplu u li ma jkunx hemm attakki personali. Sostna li l-medja anke f'dawn iż-żminijiet għandha tinforma b'mod ġust u onest fejn għandu jkun hemm aċċess raġonevoli għal kull min jixtieq isemma leħnu. Tkellem ukoll dwar it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna, inkluż il-Parlament fix-xogħol tiegħu biex jiskrutinizza l-emil tal-Gvern. Ħafna ma tal-kelma u jiena wieħed bosthom li jkun tajjeb li l-istituzzjoni tal-Parlament tagħna tkun aktar awtonoma u li l-istituzzjonijiet kostituzzjonali oħrajn tagħna jkomplu jissaħħu. Il-President Abela tkellem ukoll dwar il-festi nazzjonali ta' pajjiżna fejn issuġġerixxa li dawn jonqsu minn 5 għal 2 filwaqt li l-oħrajn jibqgħu festi pubbliċi. Qal li minħabba t-tifsira l-iżvilupp kostituzzjonali tagħna, iż-żewġ festi nazzjonali għandhom ikunu jum ir-Repubblika u jum l-Indipendenza. Naħseb li jkun xieraq li ż-żewġ festi nazzjonali għandhom ikunu li għandhom tifsira l-iżvilupp kostituzzjonali kontemporanju ta' pajjiżna. U dawn huma jum l-Indipendenza u jum ir-Repubblika. Id-diskors tal-President sar waqt loti ta' diversi dekorazzjonijiet f'Jum ir-Repubblika. Numru ta' individwi kienu ippremjati għal ħidma tagħhom f'xi qasam jew ieħor tas-soċjetà. Daniel Rondo, Monsignor Sylvester Magro, John William Halinski, Vince Attart, Victor J. Borch, George Fenech, Maria Frendo, Claire Mary Louise Gerada, Herbert Messina Ferrante, Patri Edigio Mizzi saru uffiċjali jew membri tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Filwaqt li l-medalja l-Qadda tar-Repubblika ingħatat lil Anna u Charles Zoppardi, Ahmed Bugri, Charles Asa, Ellen Margaret Muscat u l-Rita u Kevin Vella. Qabel din iċ-ċerimonja saret ukoll il-parata tradizzjonali mill-Forzi Armati ta' Malta li attendew għaliha l-ogħla dinjitari tal-pajjiż. F'isem il-Gvern attendiet il-Ministru Giovanna De Bono li qed isservi bħala Aġent Prim Ministru. Preżenti wkoll il-Kap tal-Oppożizzjoni Dr. Joseph Muscat u s-Sinjura Michelle Muscat.